Bilan li jserraħ ras il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità se jingħata bidu għal żvilupp tal-ewwel 10 tidjar residenzjali fil-komunità għal persuni b'diżabilità. L-ewwel dar fis-Siġġiewi ġan bniet u hemm żewġ espressjonijiet ta' interess pendenti, waħda f'Għawdex u oħra f'Malta. Se ssir ukoll ħidma biex jiżdied is-servizz ta' respite f'ċentri residenzjali speċjalizzati jew bis-saħħa ta' familji li jkunu lesti jagħtu dan is-servizz. Dawn fil-waqt li jikber is-servizz moti miċ-ċentri ta' matul il-jum, kif ukoll se jsir xogħol fis-7 residenzi tal-Aġenzija Support. Se jingħataw ukoll inċentivi fiskali lil trust u fondazzjonijiet imwaqfa biex jgħinu persuni b'diżabilità. Fosthom li l-wiet li jitħalla lil persuni b'diżabilità fit-trust se jkun eżentat mit-taxxa. Se ssir reviżjoni tal-kompożizzjoni ta' diversi bordijiet ta' diversi entitajiet billi tiżdied persuna b'diżabilità. Persuni b'diżabilità li jsibu xogħol xorta jibqgħu jieħdu pensjoni sħiħa. Kull min iħaddem persuna b'diżabilità se jkun eżentat mill-ħlas tal-bolla u jkun possibbli li jagħmel deduzzjoni mit-taxxa b'massimu ta' mhux aktar minn 4,500 euro għal kull impjegat diżabbli. Se tkun infurzata il-liġi tal-1967 li titlob li kumpanija b'aktar minn 20 persuna trid timpjega minn tal-inqas 2% persuni b'diżabilità. Kumpaniji li ma jkunux konformi iħallsu kontribuzzjonijiet annwali. Liema kontribuzzjonijiet se jinġabru f'Fond Nazzjonali biex jintuża għal taħriġ u xogħol ta' persuni b'diżabilità. F'inizjattiva li se toħloq ma' 80 opportunità ta' xogħol f'Għawdex għas-sena li ġejja, il-Gvern ivvota somma ta' €900,000 biex persuni b'diżabilità iwettqu xogħol ta' documentation scanning fuq dokumenti pubbliċi.